Il-Veronika tixxotta l-wiċċ ta' Ġesu. Ħsieb minn soru li tagħti servizz ta' volontarjat fil-ħabs. Kienu ħafna dawk li mxew it-triq li tagħti minn Ġerusalemm sal-għolja tal-Golgota wara Ġesu. U dan għamluh għal diversi raġunijiet. Min għall-kurżità, min għall-ispettaklu, min biex jaraħ l-aħħar darba, min għax tħassru bkieħ u ddispjaċih, min għax inqasret jemmen. Imma waħda mara kienet hemm biex tagħmel dak li tista'. Mara ta' fidi, imħabba, sinċerità, kuraġġ u perseveranza. Mara li ma kellix rispett uman. Kellha biss qalb tal-laħam, qalb mimlija ħniena u mħabba, għal dak li hu stess l-imħabba. Int, murej Ġesu. L-imħabba tagħha qelbet il-periklu, il-ħarsa mimlija rabja tas-surdati, tal-forra mitlufa f'dadija ta' tajjir u nsurti. Toħroġ, tasal ħdejh, il-ħarsa tagħha taħbad mal-ħarsa tiegħu, żgur qatt ma tinsa dik il-ħarsa profonda tiegħu, għajnejn li jirriflettu l-imħabba. Tinża x-xall u tpoġġih bil-mod mal-wiċċ ta' Ġesu. Baqgħet hekk sakemm xi ħadd ħatafha minn spallejha u reġa' tefaħħa mal-ġenb. Għal din l-imħabba, int murej irrispondejt billi ħallejt iġbija ta' wiċċek fuq il-maktur tagħha. Maktur li sar is-sinjal viżibbli ta' dak li għamilt f'qalba. Għax żgur li l-ġbija tiegħek ġiet stampata aktar fuq il-qalb tagħha milli fuq il-maktur tagħha. Din iġbija mulej inħoss li hija stampata fil-qalb ta' dawk kollha li fejn jaraw kdbati, fil-persuni ta' madwarhom ma jibqgħux spettaturi imma juru l-imħabba u l-ħniena tagħhom biex itaffu t-toqol f'tant qlub muġuwa.